Għall-Awtorità Maltija dwar il-logħob is-sena 2014 kienet waħda ta' bidliet kbar. Għal dan Joseph Kuxkiri, chairman tal-Awtorità, meta kienet jippreżenta r-rapport annwali. Fisser kif il-bidliet saru f'aspetti differenti. Ħaġa jkollna regolatur awtorità li tkun proattiva, dinamika, ma settu li daqshekk kbir u importanti għal pajjiż ovvjament nkunu regolatur effettiv. Min-naħa l-oħra wkoll bdejna proċess ta' tibdil u innovazzjoni anke fl-aspett regolatorju u leġislattiv biex Malta tibqa' ġurisdizzjoni attraenti għal gaming industry. Mir-rapport annwali jirriżulta b'mod ċar fejn kienu dedikati l-isforzi tal-MGA fosthom fl-iżvilupp ta' relazzjonijiet aktar attivi ma' awtoritajiet regolatorji oħra, branding korporattiv u l-involviment akbar tal-imsieħba fis-settur. Dan wassal biex in-numru ta' kumpaniji rreġistrati mal-awtorità kiber minn 255 għal 283 fil-waqt li liċenzji maħruġa żdiedu minn 388 għal 469. Fl-2014 kbirna b'mod sostanzjali li żidna l-liċenzji b'17%, żidna d-dħul tal-awtorità b'6 miljuni fuq sena ta' qabel u nistennew illi fis-sena 2015 insostnu l-istess livell ta' performance. Bħala regolatur fis-settur l-awtorità żiedet ukoll l-ispezzjonijiet. Sena li għaddiet għamlet 7,000 spezzjoni, qabża kbira meta mqabbel ma' dawk li saru fl-2013. L-ikbar ammont ta' spezzjonijiet ġifieri iżjed minn 5,500 saru fil-kazinos fil-waqt li saru wkoll ammont konsiderevoli ta' spezzjonijiet f'bingos kummerċjali waqt it-tluq tal-lottu. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera fisser kif minħabba li s-settur tal-gaming qed jikber qed jiżdiedu wkoll il-ħaddiema. Għal ukoll l-Awtorità Maltija dwar il-logħob saret iktar effiċjenti meta tiġi biex twieġeb għad-domandi fil-waqt li dħul tal-Gvern mill-gaming żdied bi 15%. Imħeġġa minn dan is-suċċess l-MGA għandha numru ta' proġetti għal din is-sena, fosthom il-ftuħ ta' Akkademja tal-logħob u l-implementazzjoni sħiħa tal-istrateġija tal-informazzjoni teknoloġika.